80% tal-popolazzjoni Maltija għandhom forma ta' HPV, il-Human Papilloma Virus, marda trasmessa sessualment li tista' twassal għal kanċer fl-onq tal-utru. Il-ġinekologu u ostetriku Dr. Mario Refalo spjega li TVM News li b'kollox hawn minn tal-inqas 200 tip ta' HPV, iżda mhux kollha jwasslu għal riskju ta' mart serju. Għalli ħafna drabi li HPV joħroġ meta smear test jimmarka abnormalitajiet. Fil-fatt qal li wieħed minn kull 15 u 20 smear test qed juri dawn l-abnormalitajiet. Madankollu ċara li mhux kull riżultat b'abnormalitajiet jista' jfisser kanċer jew riskju għal ħajja il-pazjent. Ħafna minnhom, il-maġġoranza minnhom mhumiex ta' inkwiet, ħafna minnhom jikkawżaw xi felul jew hekk fuq il-ġilda. Però hemm ftit minnhom li jistgħu jikkawżaw dawn it-tipu ta' ċelloli ħżiena li jistgħu jaslu għal cancers. Li inti semmejt l-irġiel, fl-irġiel jistgħu jikkawżaw tipi differenti ta' cancers ukoll mhux biss tal-onq tal-utru, għax ovvjament l-irġiel m'għandhomx onq ta' utru. Għalli f'ċertu stanzi l-HPV jista' jiġi kkurat jew inkella ikkontrollat. Kemm idum dormant jew meta tkun ħadtu l-virus, jaf ikun ilu għandek ċertu ammont ta' snin, so diffiċli tgħid kemm ikun ilu hemm jew kemm ħajdum hemm. Aħna l-iktar importanti li naraw kif qed jaffettwa iċ-ċelloli tal-onq tal-utru fil-każ tal-smear test. Mistoqsi jekk ir-rata għolja u x'qed tiġi kkawżata minn iktar it-testjar, Dr. Refalo qal li riċentament żdiedet il-kuxjenza dwar it-testjar u t-tilqim kontra dan il-virus. Qal li l-Gvern joffri t-tilqim lil tfajliet u l-ġuventur li twildu mis-sena 2000 il-qudiem. Qal li fil-waqt id-dima tipproteġikx mill-200 tipi ta' virus xorta hi ta' benefiċċju. Llum il-ġurnata nafu mir-riċerka li dawn id-disaviruses, għalkemm qed tieħu il-vaccine għal disaviruses, xorta ikun hemm a little bit naqra ta' cross protection għal viruses oħrajn. Lilin minn hekk qal li t-tilqima tgħin biex issaħħaħ is-sistema immunitarja li eventwalment teqret il-virus. Minkejja li tista' tfiq mill-HPV jew tieħu kontroll sew tiegħu, Dr. Refalo spjega li dan ma jfissirx li jekk wieħed ma jkunx kawt ma jistax jiġi infettat mill-ġdid b'tip ieħor ta' HPV. Speċjalment jekk ma tkunx ħadd il-vaccine. Il-vaccine tgħin aktar biex telimina u tgħin l-immune system tiegħek biex telimina l-virus iktar milli jibqa' dormant biss. Temm appell biex apparti t-tilqima wieħed għandu dejjem joqgħod attent milli jerġa' jimrad b'dan il-virus.